Programm ta' formazzjoni sabiex in-nisa jkunu lesti u preparati għal ħajja politika. Kien dan is-sentiment li ħareġ fl-ewwel laqgħa li saret bħala parti minn kors li ġie mniedi mill-Moviment Nisa Partit Nazzjonalista f'kollaborazzjoni mal-Fondazzjoni Azad bil-għan li aktar nisa jidħlu fil-ħajja politika u ma jibżawx jagħmlu dak il-pass li jmiss. Dan anki wara li kif saħqet il-President tal-Moviment Nisa Partit Nazzjonalista Marie Claire Zammit dan il-programm kapaċi jwassal biex aktar nisa jkunu parteċipi fit-tmexxija tal-pajjiż u fil-ħajja politika. Ikomplet tisħaq li lan ta' dawn l-inizjattivi u li l-politika Maltija li jimamula l-aktar mill-irġiel ikun hemm aktar rappreżentazzjoni ugwali bejn iż-żewġ sessi. Marie Claire Zammit komplet tgħid kif dan il-programm ta' formazzjoni jippromovi mhux biss il-ġeneru tal-mara imma anki jifforma l-karattru sod, ħajja politika mibnija fuq il-kapaċità u mhux biss fuq is-sessi. Illum tajna bidu għal din l-ewwel kors li qed jorganizza l-Partit Nazzjonalista bl-isem Għamel pass il qudiem speċifikament għan-nisa li jridu jidħlu fil-ħajja pubblika u f'dik politika wkoll. L-an ta' dan il-kors huwa sabiex nagħtu dawk l-għodot neċessarji lin-nisa sabiex ikunu kapaċi jidħlu fil-ħajja politika. Bi pjaċir nħabbar ukoll illi kellna rispons tajjeb, kellna 35 parteċipant ġejjin minn oqsma differenti tal-ħajja, ġifieri bi professjonijiet differenti u wkoll etajiet differenti. Min-naħa tiegħu il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Perici Kalaxxon tkellem fuq bosta aspetti li joħolqu sfidi varji fosthom li l-ambjent politiku għadu dominat mill-irġiel, ċerta responsabiltajiet tal-familja illi ħafna nisa jieħdu f'idejhom, dan apparti nuqqas ta' strutturi b'saħħithom fih dan il-politika sabiex jiffaċilitaw dawn l-intoppi dan fost stereotipi u sessiżmu eżistenti. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Charles Bonello saħaq li l-Azad u dawn il-programmi ta' formazzjoni huma rikkezza li għandu l-Partit Nazzjonalista dan sabiex ikun hemm l-investiment meħtieġ fi gruppi speċifiċi ħalli jkun hemm nies aktar imħarġin li eventwalment isiru politiċi illi jagħmlu unur lil pajjiżna. Charles Bonello saħaq li l-involviment politiku ma jirrikjedix biss li jkun hemm aktar nisa bħala kandidati iżda anki li jipparteċipaw u jagħtu l-ideat tagħhom fil-fora politika. Huwa d-dover tagħna bħala parti politiku anke bil-għajnuna tal-Azad u ta' diversi movimenti oħrajn f'ħdan il-Partit Nazzjonalista li nkomplu noffru dawn il-korsijiet ta' taħriġ għaż-żgħażagħ għan-nisa għal kull settur. Sabiex aħna dejjem nkunu l-ewwel nett ikonna nies preparati biex ikunu fil-politika, meta ngħid fil-politika mhux bil-fors tikkontesta l-elezzjoni, imma illi konna nies fil-politika li jistgħu fl-istrutturi tal-partit sabiex inkomplu nwasslu messaġġ tagħna l qudiem. Intant dan il-programm ser ikompli jilqa' fih ammont ta' nisa li jixtiequ jsaħħu l-ħiliet tagħhom bil-għan li jkun hemm dejjem aktar involviment tan-nisa fil-ħajja politika.